Hemm bżonn ta' diskussjoni miftuħa illi timxi b'attenzjoni f'dak li għandu x'jaqsam l-idea li f'pajjiżna tiġi introdotta s-sistema tal-4-day week. Susnid dan, il-Kamra tal-Kummerċ kif spjegat illi fil-waqt li dan huwa suġġett li qed jiġi diskuss madwar id-dinja kollha huwa essenzjali illi jingħataw tweġibiet u soluzzjonijiet ċari. Il-Malta Chamber spjegat li tali diskussjoni teħtieġ analiżi profonda u oġġettiva fl-interess ta' min iħaddem l-impjegati u l-ekonomija. Għal-stant spjegati li rridu nimxu lil-in minn sempliċi stqarrijiet sabiex jingħata spazju għal feedback u evalwazzjonijiet. Dan kollu ntqal wara li anke l-Workers Union proponiet li tiġi evalwata soluzzjoni ta' shift ta' 32 siegħa xogħol. Fil-waqt, illi meta kien mistoqsi dwar il-4-day week, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch saħaq illi miftuħa diskussjoni ta' proġett pilota fuq parti mis-settur pubbliku ħalli bħala pajjiż naraw x'effetti jista' jkun hemm u jekk dan il-mudell ikunx jista' jespandi għal aktar setturi inkluż dak privat. Il-Kamra tal-Kummerċ minnaħa tagħha sejħet għal kawtela e kif insistiet li qabel ma tiġi introdotta policy hemm bżonn ta' studju soċjo-ekonomiku bil-għan li jiġi eżaminat l-impatt fl-immedjat u fit-tul għas-setturi ekonomiċi tal-pajjiż. Dan kif intqal li jrid jiġi konsiderat ukoll il-possibilità ta' impatti negattivi fost oħrajn fil-produttività u l-kompetittività internazzjonali. Intqal li jekk jiġu ignorati ċertu kuntesti bħal produttività baxxa u l-qgħad baxx tista' żżid aktar il-ħtieġa ta' aktar ħaddiema. Finalment ġie spjegat li proposti mhux ibbażati fuq responsabilità jista' ikollhom jerfgħu l-pejs tagħhom iċ-ċittadini. Għaldaqstant il-Malta Chamber qed tisħaq għal aktar diskussjoni u studju bil-għan li ġib flimkien u tara b'mod holistiku is-setturi ekonomiċi kollha ta' Malta Għawdex partikolarment wara l-appelli tal-Workers Union u anke l-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Thomas Bajada, illi jinsabu miftuħin għal diskussjoni ċara sabiex il-pajjiż jibda jiddiskuti l-possibilità tal-4-day week.